B'fond ta' €1,500,000 tħabbret skema ġdida biex il-bdiewa u r-raħala jingħataw għajnuna ta' konsulenza professjonali. Id-Direttur tal-Agrikoltura Marco Dimek spjega li b'din l-iskema l-Gvern se jalloka massimu ta' €5,000 għal kull konsulenza li l-bidwi jew raħal jiġi bżonn fosthom biex jagħmel pjan għan-negozju. L-iskema għadha maħsuba biex il-bdiewa jkunu jistgħu jappuntaw espert biex ikun jista' jgħinhom jew fil-business plan jekk għandhom xi xogħol ġdid jew investiment ġdid li jistgħu jagħmlu biex jgwida l-investiment tagħhom, jew inkella dawk li għandhom diġà il-business tagħhom u jridu itejbuh through business process engineering. Għandna lista ta' dawn l-esperti li huma reġistrati magħna u jekk hemm esperti oħra li jridu jiġu reġistrati magħna l-applikazzjoni tibqa' miftuħa. Il-bdiewa jiġu għandna jidentifikaw li esperti jridu, nagħtuhom voucher li dak jista' jissarraf f'dik il-lista ta' dawk l-esperti li huma reġistrati magħna. Fit-tnedija ta' din l-inizjattiva l-ġdida l-bdiewa li jkabru l-ħaxix u l-frott u r-raħala li jrabbu l-annimali, il-Ministru l-Agrikoltura Anton Refalo għalli sabiex bidwi jibqa' kompetittiv hemm bżonn li jkompli jaġġorna u jbiddel il-mentalità tiegħu. Fisser din l-inizjattiva bħala importanti ħafna għax biha qal li l-bdiewa u r-raħala se jadattaw għat-talbiet tas-suq, itejbu l-profittabilità u jespandu b'mod sostenibbli f'industrija dejjem aktar komplessa. Qal li l-uffiċċji tal-AgriConnect qed jgħinu biex jagħtu pariri lil bdiewa u raħala u issa tnedid din l-iskema li qal se tgħinhom jibqgħu kompetittivi.